Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħubti l-eżis l-om id nofdi l-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Kawki. U fil-Vanġelu illum Ġesu ser ifakkarna li għandna naħdmu għall-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Walek biex nitħew tajab għal dal-misteru li jissa id-din iċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Inti tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħnina. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mli Iben waħdini Ġesu Kristu. Muli Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubit ta' dinja ħenna lina. Int li tneħid nubit ta' dinja il-qat tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, aħna namlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li inti wetna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisal dan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema, qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, fid-deżert, il-ġemma kollha ta' uliet Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aron. Uliet Iżrael qalulhom: mhux limitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borrom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba. Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlun bil-ġuħ din il-ġemma kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: ara se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt it-gergir ta' uliet Iżrael. Kellimhom u għidilhom: fil-għaxija tiklu l-laħam u filgħodu tixbaw bil-ħobs u tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qatta summin tittajjar fil-għoli u għattiet it-tinet kollha u filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida għebet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqiqa qisha ġilata fuq l-art. Ma li uliet Iżrael raw dan bdew jgħidu wieħed il-ieħor: manu, għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel il-mulej tagħkom biex tieklu, il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla, sarmi sponsorjali, ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna missirijietna, inxandruh lin-nisel ta' warahom, tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubijiet li għamel, ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Immuwerna sħab fil-għoli u fetaħ bil-pismewiet u xita ta' manna batilhom xiklu tagħhom il-qamħ mis-sema, ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin, ikel bix-xeba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu, ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. It-tieni qari. Ilbsu l-bniedem il-ġdid, maħluq skont Alla. Qari mill-Ittra ta' San Pawla apostlu lill-Efesin. Ħuti. Jien dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma ġġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Imma intom mhux hekk tallimtu l-Kristu,
Jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li jiġi f'Ġesu, jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa u li għandkom tiġġieldu b'tibdila spiritwali tal-fehma tagħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Jogħġobkom bil-wieqfa l-Evanġelu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, in-nies meta ntebħu l fuq id-dajsa kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxiepli tiegħu telqu fuq id-dajes u marru lejn Kafarnawn ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsew, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltum il-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġiel tiegħu. Imbagħad staqsew, x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din li intom temmnu f'dak li huwa bagħad. Qalulu, sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemmnuh. Sejjer tagħmel. Missirijietna kienu l-manna fid-deżert bħalma kien hemm miktub, tahom jieklu il-ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu, tassew ngħidilkom, mhux Mose tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missier jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għax il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma, Sinjur, atina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu, jienu il-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċ. Il-kelma tal-mulej. Jekk niftakru sew, il-ġimgħa li għaddiet rajna lil Ġesu jagħmel il-miraklu tal-ħobs. Bi ftit ħobs u bi ftit ħut, Ġesu irnexxielu jitma' 5,000 ruħ. Issa dak is-sinjal kien qiegħed hemm Ġesu Alla permettih jew Ġesu għamlu biex juri l-qawwa tiegħu u biex juri wkoll it-tagħlim fuq l-Ewkaristija u li hu bħala liben Alla għandu s-seta u t-tagħlim tiegħu veru ġej minn Alla. Dan nistgħu ngħidu li qed jipprova jgħallem Ġesu huma l-iktar valuri profondi li nistgħu nisimgħu li nistgħu nitgħallmu bħala bnedmin. Però billi għamel dan is-sinjal u tahom il-ħobs xi jieklu, ħobs li ġie nistgħu ngħidu mix-xejn, ħobs li ma ħadmux għalih, dawn in-nies bdew jitħeġġu biex imorru qrib Ġesu biex ikun jista' jagħtihom jieklu. Qisu il-motiv ma baqax biex jisimgħu il-kelma ta' Alla, imma l-motiv sar issa li jissodisfaw bżonn minn tagħhom, il-ġuħ. U jista' jkun ukoll aħna kull wieħed waħda minna ir-relazzjoni tagħna mal-Alla tinbidel. Niġu l-Knisja, suppost biex nisimgħu il-kelma tal-Alla, suppost biex niklu minn dan Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija,
Aħna msejħin niġu fil-kelma tal-Alla il-Knisja biex nedukaw lil moħħna u lil qalbna b'din il-kelma li għadna kemm qrajna, però minflok forsi niġu hawnna l-affarijiet oħra. Forsi niġu hawn biex il-kuxjenza ma tniggiżnix, biex inkun kuntent jien. U jekk jien niġi biex il-kuxjenza ma tniggiżnix, m'iniex qed infittex il-Alla, imma qed nagħmel att egoistiku. Jekk jien nibgħat l-tfal il-Knisja x'verament jien imħeġġeġ għal Alla, ma jkunx hemm bżonn nibgħathom għax jaraw il-ħeġġa tiegħi u jmorru l-Knisja. Però jekk jien nibgħathom biex inħossni sew jien, jew biex in-nies ma jgħidux, imma l-aktar waħda kbira biex jien inħossni sew bħalhom u bħala missier, mhux qed nagħmel għadd ta' mħabba imma għadd egoistiku. Qed nagħmel bħal dawn in-nies li qed ifittxu l-Ġesu mhux biex jitqazzu imma biex ikunu komdi. U Ġesu illum jgħid it-tagħlima tiegħu. Jgħidilhom jien huwa l-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jmut qatt bil-għaġġ. Il-mulej jista' jagħtina dak li qegħdin nfittxu. Kull wieħed waħda minna qegħdin nfittxu xi ħaġa. Min ifittex il-ferħ, min ifittex li jkun kuntent, min ifittex li jsib il-paċi, min ifittex li jkun infejjaq. Jekk aħna mmorru ħdejn Ġesu b'dan l-affarijiet, mingħajr ma niddettawlu lilu x'għandu jagħmel, il-ferħ li nixtiequ insibuh. Jekk jien immur bħal dawn in-nies bi programm lest biex jitmani, biex ifejjaqni, biex jagħmel dil ħaġa u biex jagħmel dil oħra, inkun qiegħed forsi niddetta lilu x'għandu jagħmel. U jekk il-pjan tiegħu ma jkunx bħal pjan tiegħi, imbagħad jien inkun frustrata u mmur id-dar imdejjaq. Jekk jien il-qalb tiegħi tkun miftuħa għal Alla u kapaċi jaħdem u kapaċi iwassal biex jinqeda bija biex jagħmel il-ġid, biex itin il-paċi anki jekk forsi l-affarijiet ma jkunu sew, anki jekk forsi nkun insofri xi inġustizzja, anki jekk forsi nkun marit. Għalhekk jew nitolbu l-mlejlum jagħtina l-grazzja biex kif qegħdin hawn fil-qudiesa inħallu warajna l-idejat għaliex ġejna u nħallu dan il-mument ikun mument ta' laqgħa. Anki jekk jinfidnu il-mulej qiegħed hawn lest li jintaqa' miegħi. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minbelliwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfta dnubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-teleżis jew issab kuraġġ irresqu tal-bit tagħna il-Missierna tas-sema li dejjem jismana. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja biex il-Knisja tkompli dejjem tagħti il-kelma tiegħek li jgħid il-ħajja. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll biex kull wieħed waħda minna ifittex il-ġid li jibqa' dejjem u mhux dak li jgħaddi. Nitolbu.
Risqulek Missier ħanin ukoll it-talba tal-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali ta' dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Nitolbu li bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej bisliem lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fi ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffri jomlok u bil-qawwa tiegħek biddilthom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess nadura dgħajfa tagħna. Bekk intgħadar u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis. Osanna fl-għola ta' smewi. Qaddis ta' sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien,
Ftakar fl-erwieħ tal-familja Kawki, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma nafru il-minuħa tiegħlina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Ta' Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek. Bi Kristu Sidna infakrukom li nhar is-Sibt 14 ta' Awwissu bejn it-8 u l-10 ta' filgħaxija ikonna il-velja tal-Għid tal-Assunta fuq is-suntier tas-Santwarju. Din ser issir skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Għalhekk il-postijiet huma limitati għal 400 persuna u biex wieħed jattendi jeħtieġ l-ewwel qabel kollox jiġbor il-biljett mill-parroċċa tiegħu jew mis-Santwarju ta' Pinu sa mhux aktar tard minn l-4 11 ta' Awwissu. Mal-ġbir tal-biljett tingħataw id-dettalji tagħkom. Għal-velja ma tinsiex iġġib miegħek iċ-ċertifikat tat-tilqima. Min ma jurix iċ-ċertifikat tat-tilqima ma jistax jidħol. Dak li jkun għandu jkun f'postu fit-8:45 ta' filgħaxija. Min jiġi wara dan il-ħin ma jkunx jista' jidħol. Dawk li ma jidħlux u ma jakkwistawx il-biljett jistgħu jsegwu kollox dirett fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi, Sheikh Television u Radio Marija. Inħeġġukom ukoll biex minnu b'saħħtu illum il-Ħadd l-ewwel ta' Awwissu imur jagħti d-demm bejn is-sija u l-5 ta' wara l-ofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Inħeġġukom biex tmorru. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.